Tlettijiem mill-lajt il-Knisja Kattolika madwar id-dinja illum fakret 5 ix-xirka. Dalgħodu il-Knisja f'Malta iċċelebrat qudiesa waħda magħrufa bħala il-Qudiesa taż-Żjud. Il-Qudiesa iċċelebrata mill-Arċisqof Charles Scicluna flimkien mas-saċerdoti tal-Arċidjoċesi ta' Malta saret fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Fija tbierku żjud tal-morda u tal-katekumeni u ġie kkonsagrat iż-żejt imħallat bil-fwejjaħ tal-Griżma. Dawn iż-żjud jintużaw fiċ-ċelebrazzjoni tas-sagramenti matul is-sena sa 5 ix-xirka ieħor. Dan filwaqt li fis-6 ta' flaxija saret it-tifkira solenni tal-ikla tal-mulej. Matula l-Arċisqof ħasel ir-riġlejn ta' 16-il persuna fosthom ġenitur ta' wlied li jagħmlu programm ta' riabilitazzjoni mid-droga, romol u separati. U sa dan it-tant madwar il-Gżejjer Maltin kienet għaddejja ħafna attività bitħejja għall-attivitajiet skedati għall-lejl ta' bejn il-ħamis u l-ġimgħa. Fosthom l-aħħar preparamenti fuq is-sepulkri li se jkunu qed jesponu l-Ewkaristija. Żorna l-parroċċa ta' San Nikola fis-Siġġiewi fejn iltqajna mas-Sagristan Carlos Borġ u qalilna il-proċess li bih jintra mas-sepulkru. L-ewwel ma nibdew id-Damask flimkien. U mbagħad wara ftit nibdew niżlu l-anġeli il-ventar talu l-kapsola u jiġu jgħinu n-nies ħabe wkoll ġifier biex narmawh. U l-importanti li jkun adattat sewwa biex ikun xieraq għal-tweqqif tal-Ewkaristija. Tkellimna wkoll ma' Alojsja Paċ li ilha minn eta żgħira tgħin fl-arranġamenti tal-fjuri biex illum il-ġurnata tieħu ħsiebhom hi. Il-bukketti ta' dis-sena li fil-Knisja hemm 50 minnhom huma ddominati mill-buqari. Ili 50 sena dak huwa li huwa sodisfatt kbir. Anzi l-mulej tieni grazzja li iżomm nifsaħti bħal da żmien inkun nista' dana. Bħala dana imbagħad bħala biex inbiddel nkun irrid nara is-sagristan kif għamlu l-istil, kif jagħmel hu, nkun irrid imxi kif għax ma nistax imbagħad inbiddillu l-idea tiegħu. Ma' One News l-Arċipriet Josef Mifsud qal li l-kelma sepulkru tfisser qabar, iżda fil-knejjes isir arranġament sabiex jitfakkar is-sinifikat tal-ġimgħa l-kbira. It-tifsira tas-sepulkru kif tradizzjonalment insejħulu ma' sepulkru tfisser qabar. Aħna hekk m'għandniex qabar, imma jinżamm nżommu l-Ewkaristija għax fil-jum tal-ġimgħa, il-ġimgħa l-kbira laqas Ewkaristija ma niċċelebraw il-Knisja li jitteħdilna l-arus. U allura tinsumu anke milli niċċelebraw l-Ewkaristija. Kif xrifna l-barra mill-Knisja, sibna grupp ta' żgħażagħ medijin fuq xogħolhom iħejju għall-mixjela li se jkollha mal-1000 fjakkola. Karmel Xkembri, membru feħdan il-grupp tal-Armar 6 ta' Diċembru, spjega kif matul is-sena jinġabru ix-xema u l-bottijiet użati għal-fjakli. Wara l-miliet jiltaqgħu sabiex ikun diskuss id-diżinn. Issa oħra bdejna l-kunċett ta' salib kbir bil-fjakli, dis-sena basikament niżilna s-salib ftit iktar l-isfel fil-pjazza fejn mbagħad ħloqna bejnietu kemm min-naħa ta' fuq kemm min-naħa ta' isfel, ħloqna ġist sinni b'ammont kbir ta' fjakli. U mbagħad għandna wkoll it-suntier li minħabba li l-pjazza adattela jkun dominanti bil-Knisja iktar dominanti, ikun imdawar bil-fjakli u mbagħad fuq net fil-bib prinċipali ta' Knisja ikonna s-salib li jkun mixgħol biż-żejt. F'jum 5 ix-xirka, il-grupp jinġabar fil-pjazza sabiex jibda jimmaterjalizza dak kollu li jkun prepara għalih għal sena sħiħa. L-attivitajiet se jkunu mifruxin mal-lokalitajiet Maltin u Għawċin kollha. Fost oħrajn, fl-imsida se jkun hemm salib fil-baħar mixewl bil-fjakli li għandu joħloq atmosfera differenti f'din il-lokalità ikkaratterizzata mill-baħar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.